Permezz ta' pontifikal solenni, il-Birgu fakkar it-300 anniversarju mill-konsagrazzjoni tal-Knisja ta' San Lawrence, pontifikal li tmexxa mill-Monsinjur George Frendo flimkien mal-kapitlu tal-Kolleġjata. Matul din iċ-ċelebrazzjoni twassal paniġirku mill-kanonku Stephen Attard u eżatt wara saret purċissjoni bil-vara titolari ta' San Lawrence madwar it-toroq prinċipali tal-Birgu, akkumpanjata mill-banda Vittoriosjana San Lawrence. Fl-aħħar snin f'din il-Knisja kienu għaddejjin żewġ proġetti kbar, il-pittura tas-saqaf tal-kor tal-Knisja u r-restawn tal-organi li ġie inawgurat il-ġimgħa 21 ta' Ottubru. Il-Birgu meqjus bħala l-eqdem parroċċa f'Malta wara l-Katedral, parroċċa monija b'dan it-titlu sa mill-1090 mill-Papa Urbanu II u hija l-unika parroċċa f'Malta dedikata lil San Lawrence, apart il-Knisja ta' San Lawrence f'San Lawrence Għawdex. Meta fl-1530 il-Kavallieri waslu Malta, il-Birgu serva bħala l-kapitali ta' pajjiżna u għalhekk il-Knisja ta' San Lawrence serviet bħala l-Knisja konventwali tagħhom għal 41 sena sal-1571. Il-bini kien imbena fl-1681 u l-Knisja tlestiet fl-1696. Imbagħad kienet inawgurata fl-10 ta' Awwissu 1697 mill-Isqof Molina. Aktar tard ma' żmien propju fl-24 ta' Ottubru tal-1723 kienet ġiet ikkonsagrata u fl-1820 ġiet monija bit-titlu ta' kolleġjata. Din il-Knisja rat storja kbira u leqet fiha kardinali, inkwiżituri, grammastri, arċisqfijiet, isqfijiet u ħafna dinjitarji minn pajjiżi madwar id-dinja kollha.